Insellem lis-semmija kollha ta' Radju Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-YouTube tad-Djoċesi ta' Għawdex. Se nirrinxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawotex il-Qudiesa tal-lum is-Sibt l-4 ta' April. Illum niċċelebraw il-liturġija ta' Ħatt il-Palm u tal-Passjoni tal-Mulej. Noffru din il-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radju Marija. Iċ-ċelebrant tal-Qudiesa tal-lejla huwa r-rettur ta' dan is-santwarju Dun Gerard Boħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżjes tal-ispettaturi, permezz ta' din iċ-ċelebrazzjoni niftħu u nidħlu biex niċċelebraw l-ikbar ġimgħa fil-ħajja tan-Nisrani. Il-ġimgħa li fija naraw lil dak li huwa s-Sultan jagħti ħajtu għal merħla tiegħu biex fih il-merħla tiegħu issib il-qawmien veru u l-ħajja. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti lilna bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà. Meta ried li s-Salvatur tagħna
isir bniedem bħalna u jieħu il-mewt tas-salib. Fil-ħniena tiegħek għatina li jis-sabar tiegħu ikun ta' tagħlim għalina u li jistħoq ilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għal ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Sidi l-mulej tani l-sien ta' wieħed jitgħallem biex naraf nejn lil-lajjien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjim lil widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbisx rasi, ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfuli il-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet. Jien naf li ma jkollix nix nistħi. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Daw kollha li jarawni jitħku bija, jgħajbuni, iħarku rashom u jgħidu fidejn il-mulej intelaq, ħajjeħilsu hu, ħajsalva hu, għax bih jitaxxaq. Alla tiegħi, għaliex tlaqni. Abda klieb daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni, taqbuli idejja u riġlejja, nistanot għadmi kollu. Alla tiegħi, għaliex tlaqni. Ħwejġi qasmu bejniethom, jaqtu x-xorti għall-libsa tiegħi. Mulej, la titbieċ minni, qawwa tiegħi fittexenni. Alla tiegħi, għaliex tlaqni. Inxandar ismek lil-ħuti, infaħrek f'nofs il-ġemgħa. Faħru l-mulej, intom li tibżgħu minnu, sebħuh il-koll nisel Ġakob, ibżgħu minnu l-koll u liet Iżrael. Alla tiegħi, għaliex tlaqni. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Filippin. Ġesu Kristu li għad li kellu n-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa in-natura tal-sir. Sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollieħ sas-smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-kubtejhom u kull il-sien jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Gloria o tifir ile Kristu. Minħabba fina, Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, għalhekk Alla ollieħ sas-smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Tifir ila Kristu.
Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota marant il-qassisin il-kbar u qalilhom: Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U ma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom il-Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxiepli resqu lejn Ġesu u qalulu: Fejn tridna inħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom: Morru il-belt Antittali u wejdulu għallek li mallem, is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxiepli tiegħi. Id-dixxiepli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qatt fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsih. Jaqgħu jimmu lej. U Ġesu weġibhom: Dak li jmittidu u jbill il-ħobs fil-platt wieħed miegħi, dak li se jittradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradih u qallu: Jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu. Int qed tgħidu. Huma u jieklu, Ġesu ħa l-ħobs f'idejh, qal il-barka, qasmu, newlu lid-dixxiepli u qal: Ħudu, kulu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh, ratt il-ħajr, newlilhom il-kalċi u qal: Ixorbu il-koll minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jixxerret għal-kotra tal-maħfra tad-dnubiet. Ngħidilkom li ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob imbi ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu lejn l-għolja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom: Il-koll kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl, għax hemm miktub: Nidrob ir-raj u n-naċ tal-merħra jitferxu. Imma wara li nqum mill-imwiet, immur il-Galilea qabilkom. Qabeż Pietru u qallu: Jekk kulħadd jitħawwat minħabba fik, jiena ma nitħawwat qatt. Qallu Ġesu: Tassew ngħidlek li dal-lejl qabel ma jidden is-serduq, int tkun ġat xatni 3 darbiet. Qallu Pietru: Le ma niġħdekx, anqas jekk ikolli mmut miegħek. U d-dixxiepli l-oħra wkoll kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxiepli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxiepli: Oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħamjew lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Zebedew u beda isewwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom: Għandi ruħi imnikta għal-mewt, ibqgħu hawn u issru miegħi. Mexa kemm xejn il-qudiem, inxteħet wiċċu fl-art jitlob u jgħid: Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int. Ġie ħdejn id-dixxiepli u sabhom reqdin u qal lil Pietru: Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi. Isru u jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid, imma l-ġisem dajjef. Għat-tieni darba raġa mar jitlob u qal: Missier, jekk dan il-kalċi ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkun magħmula r-rieda tiegħek. Mill-ġdid ġie u sabhom reqdin
għax għajnejhom kienu tqal binas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġie ħdejn id-dixxiepli u qalilhom: Issa se torqdu u tistrieħu. Ara, is-sija waslet u bin il-bniedem se jkun moti fidejn il-midinbin. Umu, ejjew immorru. Araw, dak li se jitradini u fil-qrib. Kif kien għadu jitkellem, ġie Ġuda, wieħed mit-tnax, b'ġema kbira ta' nies miegħu armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu. Issa dak li kien se jitradih kien tom sinjal u qalilhom: Lil dak li jimbuż daku aqbduh. U minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu: Islim għalik Rabbi. u bisu. U Ġesu qallu: Ħabib, għalhekk ġejt int. Huma resqu leħ, meddew idejhom fuq Ġesu u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u sillet is-sejf, darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu idintu. Imbagħad Ġesu qallu: Erġa' daħħal is-sejf postu, għax kull min jaqbad is-sejf, bis-sejf jinqered. Taħseb int li ma nistax nitlob lil missieri u jibgħat li issa stess aktar minn 12 il-leġjun ta' anġli. Iżda imbagħad kif isseħħ l-iskrittura li tgħid li hekk għandu jsir? Fl-istess waqt Ġesu qal: Iskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf u bil-bsaten biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħllem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex iseħħ il-kidba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Dawk li qabdu lil Ġesu ħaduh quddiem Kajfa, il-qassis il-kbir, fejn ġa kienu nġabbru il-kittieba u x-xjuħ. Pietru kien baqa' mixi warajh mill-bogħod sal-palazz tal-qassis il-kbir. Daħal ġewwa u qagħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se tintemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedrju kollha bdew ifittxu xhieda folozz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xhieda folozz ma sabux fuq ix jixluh. Fl-aħħar resqu tnejn u qalu: Dan qal nista' nħodd it-tempju ta' Alla u nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Il-qassis il-kbir qam u qallu: Xejn ma twieġeb, x'inhuma jiġdu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesu baqa' siket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu: Aħlif li fuq Alla l-ħaj u għejdilna jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesu: Int qiegħed tgħidu u ngħidilkom ukoll min issa il quddiem qatt taraw lil bin il-bniedem bil-qiegħda n-naħħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq is-sħab tas-sema. Imbagħad il-qassis il-kbir ċarrat il-biesu u qal: Din dawwa, xi ħtieġa għandna iżjed ta' xieda. Ara, smajtuha issa jiddawwa, x'jidrilkom? Huma weġbuh u qalu: Ħaqqu l-mewt. Imbagħad besqulu f'wiċċu u tawh bil-pon u xi wħud tawh bil-ħarta u qalulu: Aqta minn tajlek Messija din id-daqqa. Intant Pietru kien hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz u resqet fuqu waħda qaddejja u qaltlu: Intu kol kont ma' Ġesu tal-Galilija? Imma hu ċaħat quddiem kulħadd u qal: Anqas naf xi trid tgħid. Imbagħad warrab lejn il-bieb, lemħitu qaddejja oħra u qalet lil dawk li kienu hemm: Dan kien ma' Ġesu ta' Nażaret. U reġa' ċaħat u ħalef: Jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lem Pietru u qalulu: Tassew, intu wkoll wieħed minnhom għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. Imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef: Le, ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih is-serduk idden. U Pietru ftakar fil-kliem ta' Ġesu meta qallu: Qabel ma s-serduk jidden, int tkun ġaġġ ħatnit lid-darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb.
L-għada filgħodu il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftehmu l-koll bejniethom biex lil Ġesu jaqtgħu ilu għall-mewt. Rabtuh u ħaduh magħhom biex jagħtuh f'idejn Pilatu, il-gvernatur. Imbagħad Ġuda, it-traditur, meta ra li Ġesu kien ikkundannat, nidem u mar bi-30 biċċa tal-fidda għand il-qassisin il-kbar u x-xjuħ biex jerġa' jagħtihomlhom lura u qalilhom: Dniebt, għax ittradejt dem bl-ħtija. Iżda huma qalulu: Aħna din x'inhi affari tagħna, dak ara ħint. U waddab il-flus fis-santwarju, telaq u mar tallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġabru l-flus minn hemm u qalu: Dawn ma nistgħux inqeduhom mal-offerti għax huma prezz tad-demm. Ftehmu bejniethom u b'dawk il-flus xtraw l-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar biex fiha jidfnu il-baranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa issemmiet l-għalqa tad-demm u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: U ħadu 30 biċċa tal-fidda, il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn uliet Iżrael, u tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani il-mulej. Ġesu waqaf quddiem il-gvernatur u dan staqsih: Inti s-sultan tal-Lut. U Ġesu wieġbu: Int qed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ bdew jakkużawh, huma wieġeb xejn, għalhekk Pilatu qallu: M'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jiġdu kontra tiegħek. Iżda huwa nqas l-akkuża waħda ma wieġeb, hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nhar ta' festa, il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura, Pilatu qalilhom: Lil min triduni li tilqilkom? Lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġalithom jagħtuh lil Ġesu f'idejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu bagħtet tgħidlu: Qis illi ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġielu l-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqirdu lil Ġesu. Il-gvernatur mela reġa' staqsihom: Lil min triduni li tilqilkom minnhom it-tnejn? Weġbuh il-koll. Lil Barabba? Qalilhom Pilatu: U x'nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? Weġbuh il-koll. Salbu. U staqsihom: Imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu u jgħidu: Salbu. Meta mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktar x'kienet se tinqala xi rewwixta, qabad ħasel idejh fl-ilma quddiem il-poplu u qal: Jien m'iniex ħati ta' dan id-demm, dan araw intom. U l-poplu kollu qabeż u qal: Demmu fuqna u fuq uliedna. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taħ is-swat tawulhom biex isalbuh. Imbagħad is-suldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabhom kollha. Neżżowh u xeħtulu fuqu mantar aħmar skur. Edulu fuq rasu kuruna minsuġa mix-xewk u qasba f'idu l-leminija. Inxteħtu arkubtejhom qudiemu u għadu jiddieħku bih u jgħidulu: Islim għalik, Sultan tal-Lut. Bes u fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddewh biż-żufjett, neżżewlu l-mantar u xeddewlu ħwejġu u ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, taw jixrob imbit b'taħlita morra. U daqu imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellewhom bix-xorti u nxteħtu bil-qiegħda u għadu hemm qassa tiegħu.
u edulu fuq rasu il-kawża tal-kundanna tiegħu li kienet tgħidlek dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu: Int li tħott it-tempju u fi 3 ijiem terġa' xibnieh. Salva lilek innifsek jekk inti leben tal-lan u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidu: Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva. U s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda falla ħajjeħilsu issa jekk iħobbu għax hu qal jiena bin Alla. U bl-istess mod bdew imaqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Mis-6 sija l qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U madwar id-9 sija Ġesu għajjad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaktani. Jiġifieri Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lill-Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall, waħħalha f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu: Stenna ħalli naraw jiġix Elija jsalvah. Imma Ġesu reġa' qajja tajta kbira u rat ruħu. Ninżlu għal mument arku btejna naduraw lil Kristu li taħajtu għalina. Wara, il-portiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq sa isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu u qamu ħafna iġsma ta' qaddisin li kienu mietu, li ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu għassa ta' Ġesu kif raw l-art teżżes u jiġri dak kollu imtlew biża' ma bħalu u qalu: Dan kien tassew liben Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa iħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Ġuseppi u Muliet Zebedew. X'ħin sar fil-għaxija ġie raġelani minn Arimatija jismu Ġuseppi li hu wkoll kien sar dixxieplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżar nadif. Edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda bis-swit il-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulu: Sinjur, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarrieq meta kien għadu ħaj qal wara 3 ijiem inqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum li ma jmorrux jiġu d-disċipli tiegħu jisirquh u jgħidu lil poplu qam mill-imwiet u hekk il-qerq tal-aħħar ikun ar minn tal-ewwel. Qalilhom Pilatu: Għandkom il-assa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu intom. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll l-assa miegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Forsi innutajtu eżis telespettaturi li dan huwa l-uniku Vanġelu li naqraw b'mod drammatizzat. Fatti kellna in-narratur, is-saċerdot jagħmel il-parti ta' Kristu u l-qarrej ieħor jagħmel il-parti tal-poplu. Għalfejn nagħmlu dan eżjes? Għaliex dan mhuwiex ir-rakkont tal-mewt ta' Ġesu, imma huwa l-istorja tas-salvazzjoni tagħna. Din hija eżjes l-istorja tiegħi u tiegħek. L-istorja ta' kif Alla iħares lejn il-bniedem. Hemm ħafna personaġġi, kull wieħed minnhom jista' jkun jagħmel parti mill-ħajja tiegħi. Ħanfehmkom ftit. Ħafna drabi min jaf kemm ftaħarna li aħna dix-xiepli tal-mulej. Imma xi drabi wkoll spiċċajna biex għamilna bħal Pietru. Meta l-oħrajn bdew jakkużawna, aħna stħajna nuru il-fidi tagħna. Ma tajniex xhieda. Xi drabi aħna wkoll kif qal Ġesu stess, forsi anke issa f'dal mument li qegħdin ngħixu. Ġesu qal stess, intom qatt titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl. Iva, għaddejjin minn lejl. Kulħadd maqful. Ma nistgħux ngħixu il-mod ta' ħajja li konna ngħixu qabel. Forsi hawn uħud minna li huma imbeżżejn il-biża' qed tirbaħhom. Għaddejjin il-kol kemm aħna, qegħdin kollha kemm aħna fl-istess lejl. Dan il-lejl għaddej minn fuqna u xi drabi nħossuh twil jew tqil jew imdallam. Xi drabi konna aħna stess li kkundannajna lil Ġesu u tlabna il-mewt ta' bniedem innoċenti u tlabna il-ħelsien ta' qattiel. Xi drabi jiveżjes min jaf kemm il-darba tgħiduli jiena qatt ma għajjartu lil Ġesu. Min jaf kemm il-darba aħna stess ikkundannajna lil xulxin. Bħalissa qed naraw u qegħdin naraw kif dawn il-mezzi anke soċjali qegħdin iżommuna maqudin ma' xulxin. Imma qabel ma ġiet din il-kriżi kemm kien hemm fuq il-mezzi soċjali kliem li jweġġa' l-ħadd ieħor, insulti, bullying, elf ħaġa oħra. Ejjew ma nagħmlux minn dan ir-rakkont sempliċement ġrajja li ġrat. Imma din hi l-istorja tiegħi u tiegħek. Però mbagħad dak hu kif ħafna drabi jiena u int nuri ir-rapport tiegħi ma' Ġesu. Xi drabi ngħid li jien tiegħu niftaħar, xi drabi oħrajn nkun li nittradih. Xi drabi jiġrili wkoll bħal Ġuda li nintebaħ li żbaljajt. Imma quddiem dan kollu, kif jirrispondi Ġesu? Ma nafx innotajtux. Qatt ma jikkondanna lil ħadd Ġesu. Lanqas lil Ġuda. Hekk kif Ġuda jitradieħ u ibusu, Ġesu
isejjaħlu u jgħidlu ħabib. Kif jirrispondi Ġesu quddiem dak kollu li jien nagħmel? Jagħti ħajtu. Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Minn dak il-mument stess li Ġesu qasam il-ħobs beda hu stess mument wara l-ieħor jaqsam u jagħti ħajtu. Għalhekk bir-raġun kollu it-tfal fid-daħla ta' Ġerusalemm illum jilqgħu lil Kristu u jgħidulu Osanna bin David, imbirek minn ġej, u jagħtuh il-merħba ta' sultan. Ta' sultan rebbieħ li ġej minn gwerra rebbieħa. Għaliex Ġesu illum jurina li s-sultan rebbieħ huwa dak li jagħti ħajtu. Dan hu Kristu. Is-sultan rebbieħ huwa dak li lili u lilek ma jikkundannanniex. Imma għalija u għalik għall-istess tradimenti tiegħi huwa jirrispondi billi jagħti ħajtu għalija. U dan kollu eżjes għandu jimlina bil-kuraġġ u tafu fejn iwassalna. Iwassalna biex jiena u int nirrepetu il-kelmiet li jgħid iċ-ċenturjun meta ra lil Ġesu imut. U x'jgħid? Dan kien tassew bin Alla. Dan hu liben ta' Alla. F'din is-sentenza l-Evanġelista Mattew jiġbor l-iskop tal-Vanġelu kollu tiegħu. Il-Vanġelu kollu inkiteb biex jiena u int, eżies spettaturi, jiena u int, anke meta narfu l-fraġilità tagħna, mhux naqtaw qalbna, mhux inħallu l-biża' tirbaħna, imma bħaċ-ċenturjun nitfgħu ħarsitna fuqu u ngħidulu iva mulej, int tassew liben ta' Alla li tħobbni, li taħfirli, li taċċettani. Amen. Ejjaħuti jeżjes aħna l-koll nistqarru il-fidi tagħna kif għamel iċ-ċenturjun u ngħidu flimkien. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben l-waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum għam bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben. Li jum weċċaħ flimkien mal-Missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
il-mulej jħobbna. Għannaċ tiegħu għal-merħla tiegħu huwa offra ħajtu biex aħna ngħixu. Jew għalhekk aħna b'fiduċja, b'fidi sħiħa nitolbuh u nresqulu it-talbit tagħna. Mulej Ġesu, illum it-tfal laqgħuk bil-palm u bil-kant u xandruk bħala s-sultan tal-umanità. Jitolbuk illum għalhekk birek it-tfal kollha tagħna. Ħaddan miegħek u għamil li aħna wkoll nilqgħu din it-tħabbira tagħhom u nilqgħuk magħhom bħala is-sultan tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, mhux darba u tnejn ittradejniek, imma inta għalina għandek kliem ta' maħfra, kliem ta' ħniena. Nitolbuk, nissel f'qalbna il-paċi tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ommok Marija kienet hemm ma' ġembek. F'dan il-mument mulej aħna niftakru ma' tant minn ħutna li qegħdin ma' ġemb is-sodda tal-marit li qegħdin iwieżnuhom fil-mart tagħhom. Saċerdoti, tobba, nersis. Għatihom mulej il-kuraġġ u l-qawwa tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew fiskiet. Ejjew aħna wkoll lejla innislu dik it-talba taċ-ċenturjun. Ejjew fiskiet ta' qalbna imma b'fidi vera. Għamil ċ'għamilt int min int ma naqtawx qalbna. Ejjew fiskiet il-mulej ngħidulu mulej. Jiena nemmen li jint liben ta' Alla li trid is-salvani, li trid ngħix. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna ta' dan il-poplu tiegħek li għalih intagħti ħajtek. Għad iġborna flimkien f'merħla waħda. Iġborna ħdejk għax fik biss hemm is-sliem u l-paċi. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għal passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina. Mhux għax jistħoqilna minħabba xi għamil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristus Siedna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. U li ma kellux ħtija, oġbu jbati għal ħatja,
u għal-ħżina jilqa' l-kundanna la ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha aħna wkoll infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġarad il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana in u salvatur tad-dinja għax bis-salib il-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna mulej nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sawn twassal l-imħabba ta' Alla l-Missier li jibgħat il-libnu biex ibati għalija u għalik. Jibgħat il-libnu biex mhux jikkundanna imma jfejjaq il-ħnina. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Aħfrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u l-addaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ħaruf ta' Alla. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li għalina jagħti ħajtu. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok biex tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu. Biex jiena niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bid-don għaddis tiegħek, fiċ-ċokontana mulej nitolbuk, biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna tama tal-ħwejjeġ li nemnu, ekk ukoll bil-qawmin tiegħu għal-ħajja twassalna għal-premju li jgħix aħna mixja. Bi Kristu Siedna. Amen. U Verġni Marija, aħna nduru lejk, int li kont maġenb is-salib. Kun ukoll maġenb il-morda tagħna, dawk kollha li qed jaqtu qalbhom. Kun int li turijom id-dawl ta' Kristu ibnek. U għalhekk ngħidulek, sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Xtieq infakkarkom biex nhar it-tlieta
min jista' jmur jagħti d-dem jagħmel dan fil-berġa tax-Xewkija bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità u jmorru jagħtu d-dem dawk biss li huma f'saħħithom u li mhumiex qegħdin jagħmlu xi kwarantina. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill Alla.